Il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta laqgħu b'mod pożittiv id-deċiżjoni li se jitħallsu tas-sigħat żejda li jaħdmu waqt l-emerġenza tal-pandemija. Il-Kaptan Emanuel Buġelli li huwa membru fit-taqsima li tirrappreżenta lil Forzi Armati ta' Malta tal-General Workers Union qal li din kienet deċiżjoni għaqlija hekk kif is-soldati huma l-unika membri f'korp dixxiplinat li ma jitħallsux tas-sigħat żejda li jaħdmu. Is-soldat normalment huwa mistenni li jaħdem 47 sija fil-ġimgħa. Però f'dan is-sitwazzjoni jaf ikun ordnat, jaf ikun mistenni minnu li jagħmel ħafna aktar sigħat, dak li huwa neċessarju għall-istat. Hemmhekk dawk is-sigħat se jiġu magħduda fl-aħħar tax-xahar jaraw il-bilanċ tal-individwu fiex ikun wasal u jiġi kompensat dik ir-rata ta' 11.50 għal kull siegħa allowance ta' 11.50 għal kull siegħa li jkun għamel f'dak il-perjodu. Din il-miżura ħadd tidħol blura retroattiva mis-7 ta' Marzu. Waqt il-pandemija mal-100 soldat qegħdin jassu ċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar fejn ir-residenti qed joqogħdu kwarantina u soldati oħra taqasmu l-ikel lil dawk li qegħdin fi kwarantina jew lil persuni li mhux joħorġu għaliex huma persuni meqjusa vulnerabbli għal mart. Aħna qegħdin nagħmlu sorveljanza stretta fuq ħafna biċċiet tal-baħar, anke dawk li għaddu bħala li jissejjaħ innocent passage mill-ibħra territorjali Maltin, naraw li ma jkollhomx kuntatt ma' biċċiet tal-baħar oħra u jekk dan iseħħ naraw li huma jibqgħu sejrin u ma' min iseħħ ma jidħlux lejn l-art. F'ċertu ħinijiet ukoll qegħdin ngħinu lill-korp tal-pulizija biex naraw li l-miżuri li qed jittieħdu fl-interess tas-saħħa pubblika jinżammu billi fuq dajjes ma jkunx hemm iktar minn 3 persuni jekk ma jkunux tal-istess household dejjem. Huwa ringrazzja lill-awtoritajiet tal-pajjiż laqgħu l-proposta tal-General Workers Union sabiex is-soldati jitħallsu tas-sigħat żejda li jaħdmu waqt l-imxija tal-coronavirus. Mill-ewwel laqgħuna t-talba tagħna. Minn hawn nixtieq nibda billi nagħmilhom ringrazzjament lill-awtoritajiet, nibda mill-Onorevoli Prim Ministru Robert Abela, l-Onorevoli Ministru Bajrin Kamilleri, il-Ministru tagħna, u l-Amministrazzjoni tal-Forzi Armati, b'mod speċifiku l-Kap Kmandant tal-Forza u l-Deputat Kap Kmandant, tal-li fehmu s-sitwazzjoni tagħna u x-xenarju komplut. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.